Rapport f'waqtu l-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali wassal għal sejba ta' 23 kelb li kienu qed jinżammu f'kundizzjonijiet mhux xierqa. Il-klieb fosthom 7 tiġriewi instabu maqfulin f'gaġeġġ imsaddin u wisq żgħar biex jgħixu fihom. U l-klieb instabu f'kundizzjonijiet ħżiena bi problemi f'saħħithom fosthom b'kundizzjonijiet fil-ġilda u f'għajnejhom bis-sit lanqas bis-sindenja jagħmlilhom iċ-ċippa. F'kumment ma' One News, id-Direttur tad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali Noel Montebello fisser kif dan hu wieħed mill-ħafna każijiet li jiltaqa' magħhom dan id-dipartiment. Buħud mill-każijiet ikunu aktar serji minn oħrajn. Dal-każ ovvjament instabu l-ambjent ma kienx xieraq. U allura dak hija waħda mill-freedoms tal-annimali li għandu jkollu ambjent xieraq. U allura minn hemm il-każ imbagħad jitkompla u eventwalment jitla l-qorti. Montebello spjega kif id-Dipartiment jirċievi madwar 90 rapport fix-xahar. Kull każ jittrattaw b'importanza fejn imorru fuq il-post u jiċċekkjaw li l-annimal ikun qed jinżamm f'kundizzjonijiet xierqa. Fl-Għammieri issa l-klieb qed jistennew għal xi qalb tajba li lesta li tadottom u tihom l-għoża li qatt ma kellhom sa issa. Montebello spjega kif il-liġi li permezz tagħha żdiedu l-pieni għal dawk li jaħqru l-annimali waslet għal bidla oħra fejn l-annimali jkunu adottati b'mod aktar faċli. Appart il-pieni qed nagħtu iżjed leeway biex isma' daw l-annimali li jiġu għandna flok jaqgħu dak is-snin kollha jistennew il-kawża tintemm. Le, jibdew mal-ewwel ħajja ġdida. Naħseb dik kienet suċċess kbir li qed isir. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.